Ir-riforma fil-qorti tal-familja se tidħol fis-seħħ fil-jiem li ġejjin, ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt kollegament telefoniku matul il-programm Paperscan. Fil-jiem li ġejjin propju fil-ġimgħa illi tibda għada ser nippubblikaw din il-leġiżlazzjoni sussidjarja daw l-avviżi legali illi iddaħlu fis-seħħ ir-riforma tal-qorti tal-familja ħajdaħluha fis-seħħ fil-maġġoranza tagħha mill-ewwel ta' Ottubru u mbagħad partijiet oħra se jkunu qegħdin jidħlu kemm xejn aktar. Dr. Abela fakkar kif ix-xogħol fuq din ir-riforma inbeda s-sena li għaddiet u għandha mewlien li tnaqqas kemm jista' jkun id-dbatijiet li għaddu minnhom persuni milquta, partikolarment it-tfal. Il-Prim Ministru saħaq kif l-aktar punt importanti ta' din ir-riforma huwa dak li tnaqqas id-dewmien filwaqt li tenfasizza il-medjazzjoni bejn il-koppji. Fil-fatt il-proċess ta' medjazzjoni mistenni li jkun suġġett għal tibdiliet biex jagħmilha aktar faċli li jkun hemm rikonċiljazzjoni jew inkella kuntratt ta' separazzjoni konsensuali bejn il-koppja mingħajr il-bżonn ta' kawża. Din ir-riforma mistennija tara wkoll bidliet fejn jidħol il-manteniment u l-aċċess tat-tfal. Dan se jingħaqad mal-attenzjoni speċjali li din ir-riforma mistennija tagħti lill-vjolenza domestika. Meta kemm mistoqsi dwar iż-żamma tal-ordni Dr. Abela sostna li s-suċċess ekonomiku jrid ukoll jara investiment fil-qasam tas-sigurtà hekk kif elenka numru ta' investimenti bħal dritt tal-Assoċjazzjoni f'Union u investimenti oħra bħal dak fl-ilbies protettiv. Madankollu Dr. Abela rrifera għas-suċċess tal-multi fuq il-post mill-introduzzjoni tagħhom ftit tal-jiem. Il-Prim Ministru refera wkoll kif l-irdoppjar fil-minimu ta' dawn il-multi minn 25 euro għal 50 euro huma intiżi biex iżidu deterrent. Dan jingħaqad ukoll mal-introduzzjoni tal-fatt li l-forzi tal-ordni jistgħu jordnaw id-deportazzjoni tal-persuna jekk il-multi akkumulati jaqbżu l-200 euro. Dan jista' jwassal għal turisti li jitkeċċew minn pajjiżna qabel tintemm il-btala. Meta wieħed jara li minkejja lilna biss ftit jiem illi daħħalna dan il-qafas legali ġdid diġà ħarġu mal-500 on the spot fine u minnhom tħallsu 95%. Jiġifieri kellek kważi kull on the spot fine illi ħarġet illi ġiet imħallsa. Hawn Dr. Abela nnota kif minn ma ħallatx il-multi għandu konsegwenzi aktar serji. Bil-Prim Ministru stqar li dan qed isir f'rispett lejn il-pubbliku li ma jistax isofri inkonvenjent minħabba li xi nies ma jsegwux l-obbligi tagħhom. Meta mistoqsi dwar ix-xogħol leġislattiv li jkun għaddej anke fl-eqel tas-sajf, il-Prim Ministru nnota kif mill-ewwel ta' Ġunju il-Gvern qabad ritmu tajjeb ħafna ta' implementazzjoni fost ir-riformi li bħalissa dej xogħol fuqhom li lin minn dak li qed jilqa' l-pressjonijiet internazzjonali hemm dak marbut mar-riforma fl-appelli tal-ippjanar u l-ħidma li tajn aktar koppji jsiru ġenituri permezz tal-IVF fost inizjattivi oħra. Dr. Abela temm il-kollegament b'tislima lil ħaddiema kollha kemm dawk li ffurmaw is-settur pubbliku u dawk fil-privat il qegħdin jagħmlu lil pajjiżna aħjar.